Analiżi tal-prezzijiet tal-fuel fuq medda ta' sena turi biċ-ċar li bil-politika ta' stabbilta il-konsumatur Malti mar ħafna aħjar mill-Ewropej. Minn Awwissu tas-sena l-oħra sa Awwissu ta' din is-sena, il-Maltin se jkunu ħallsu prezz medju ta' fuel li huwa ferm orħos minn dak li iħallsu ċittadini oħra tal-Unjoni Ewropea. Bit-Times of Malta tirrapporta li l-prezzijiet f'Malta huma well below EU average. Fil-fatt, wara l-aħħar żieda, il-prezz medju għall-petrol f'Malta fuq medda ta' sena se jkun ta' €36. Fl-Unjoni Ewropea dan kien 7 ċenteżmi ogħla fil-litru bi prezz ta' €43. Fil-każ tad-diesel, id-differenza kienet saħansitra ikbar. F'Malta l-prezz kien ta' €23, filwaqt li fl-Ewropa kien ta' €36, differenza ta' 13 ċenteżmu favur il-konsumatur Malti. Din id-differenza ir-riżultat tal-fatt li fil-waqt li fl-aħħar xhur il-prezz f'pajjiżna kienet jinżamm stabbli, fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea kienet ikun hemm żidiet konsiderevoli. Riżultat ta' żidiet internazzjonali fil-prezz taż-żejt u r-rata tal-kambju bejn id-dollaru u l-ewro. Statistika tal-Kummissjoni Ewropea tindika wkoll li mindu nbidel il-gvern fl-2013 f'Malta il-prezz tal-petrol u tad-diesel naqas b'7.9%. B'kuntrast, taħt gvern nazzjonalista, f'pajjiżna l-petrol kien ogħla b'36% u d-diesel b'35%. Dan fl-istess żmien li kienu żdiedu l-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Dan meta fiż-żona euro matul l-istess żmien iż-żieda kienet ta' 22% fil-petrol u 19% fid-diesel. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.